Filmati jimxandra minn One News ta' pazjenti fuq l-stretchers fil-kuriduri jikkonfermaw li n-nuqqas ta' sodot għadu qed jippersisti u mhijiex problema tax-xitwa kif ipprova jagħti l-impressjoni l-Ministru Joe Cassar. Iżda qalbek bencher nazzjonalista tabib Gianpier Farrugia din il-problema ma tinħass fost il-pazjenti tiegħu. Jina personalment minkejn nara diversi nies kuljum, ma kellix diffikultà ma' pazjenti tiegħi. Fl-arsijat id-deputati nazzjonalisti Tobba Franza Ġus, Stephen Spiteri u Louis Degwara iddikjaraw ma' One News li ma saret ebda konsultazzjoni magħhom mill-Prim Ministru u mill-Ministru tas-Saħħa dwar il-problema ta' nuqqas ta' sodot. Min-naħa tiegħu it-tabib Gianpier Farrugia wkoll jgħid li qatt ma ngħata informazzjoni fuq din il-kwistjoni. Imma jiena m'għandix pożizzjoni li ntik informazzjoni dwar dan is-suġġett għax m'għandix first-hand information dwarha. Mistoqsi x'kien jagħmelu li kieku kien Ministru tas-Saħħa flok Joe Cassar, id-deputat nazzjonalista Gianpier Farrugia iwieġeb hekk. Kif taħseb fl-opinjoni tiegħek tista' tissolva? Min ikun Ministru jkollu ħafna iktar informazzjoni minn persuna li mhuwiex. Ġifieri hija domanda ipotetika li ma tiġi weġiba.